nikkomunikalkom illi forsi kif diġà smajtu mill-istampa il-missier tagħna l-Papa il-bieraħ tagħna ittra. Ittra li hija wkoll karba tal-Papa dwar dawk l-iskandli tal-abbużi sesswali illi ħarġu fil-beraħ f'Pennsylvania, l-Amerika, fuq medda ta' 7 sena. Pjaga fil-Knisja li ġalna li tumiljana u kapaċi ddaħħal xi fil-kriżi. Jien qed niftakar sentenza li jgħid fl-ittra pastorali. Jekk il-binja tagħna sserraħ fuq Kristu, anke jekk taqa' ġebla jew xi ħnejja mill-binja, tinkwetawx. Għaliex il-binja tibqa' wieqfa. Imma b'daqshekk ma jfissirx illi jekk ikun hemm każ bħal dan m'għandniex ninkwitaw. Il-Papa għamel appell lill-Knisja lilna wkoll. L-ewwel nett biex nagħmlu l-penitenza u nitolbu għal konverżjoni tal-Knisja biex delitti bħal dawn, abbużi sesswali fuq it-tfal, ma jiġrewx. Min nirrid ngħidilkom jiena l-darba isqof tagħkom. Jekk tkunu tafu xi ħaġa bħal dejn fid-djoċesi tagħna, email ikraħ bħal dan magħmul minn xi saċerdot, by the way, jiena nirringrazzja l-Alla għax għandi saċerdoti kanonizzabbli, ngħidha pubblikament. Imma bnedmin aħna. Jekk tkunu tafu xi każ bħal dan, mhux li rrapportawh lill-pulizija. Il-Knisja f'Malta ilha mill-1999 illi għamlet policy. Konna minn tal-ewwel ma bqajniex lura. U dik il-policy ġiet riveduta u għadha taħdem. Jien nagħtikom il-kelma illi kien kunna fien mhux ħanħalli każ mitfun. Jien għandi dmejr lejn il-poplu tal-Alla kollu, partikolarment lejn dawk li huma l-iktar vulnerabbli, iż-żgħar. U allura f'isem Kristu nikkollaboraw flimkien biex jekk hemm xi sikrana innatfuha. Skużawni kelli intemm din l-Ewkaristija b'dan l-appell, b'dan l-indirizz, imma skużi jien intom il-Knisja u dan huwa l-mument fejn qed niltaqa' mal-Knisja tiegħi u hija responsabilità tiegħi li ngħaddilkom fl-aħħar mill-aħħar ix-xewqa tal-Papa u x-xewqa tiegħi.